ġiet tixtri b'flokk imqattaw bil-papoċ. Dwardu minn taħt ħares għajnej ħżebġu saqbla d-doċċ inżomm il-ħin. Wara l-persjana lilek murmerik. Karni marret mixja donna trid naqqas mill-pis. Blonk nifisa nqata malajr waħlet fit-tniġġis viva b'sektik. Inqaċċi darba sib kappelli ġik. Il-Malti ser jgħid fuqek kemm jekk ħali jew qammil. Botti jgħaddu fuq li fjen il-bis. Kemm jekk tikol ftit inkella il-plat sħiħ li x-xasgur ma taddijiex. Il-Malti ser jgħid fuqek kemm jekk b'xejn jew tlet tfal. Jekk għażżir taħdem daqsbal. Dak l-istim tal-bliedem toqgħodx tagħti każ. Ejx illum imbagħad naraw. Minna ħarbet tiġri għax ma' żewġ argumenta. Żewġa bertu tbellaħ kultant qisu l-intamat ġejta tberik. Il-bib magħluq ħajsib il-kappilla. Sandra nqabdet ilha minant spiru tal-ħaxix. Johnny għandu boyfriend marriċ nisma' b'dat gerfix viva b'seksik. B'kollox tkun taf anki biċ-ċekċik. Il-Malti ser jgħid fuqek kemm jekk ħali jew qammil. Botti jgħaddu fuq li fjen il-bis. Kemm jekk tikol ftit inkella il-plat sħiħ li x-xasgur ma taddijiex. Il-Malti ser jgħid fuqek kemm jekk b'xejn jew tlet tfal. Jekk għażżir taħdem daqsbal. Dak l-istim tal-bniedem toqgħodx tagħti każ. Ejx illum imbagħad naraw. Fis-snin 80